Kienu l-4:30 ta' filgħodu. Fiż-Żurriq esplużjoni qawwija teżżes ir-residenza tal-Ispettur Ġofri Azzopardi. Fil-ħin tal-esplużjoni fid-dar ikun hemm Ġofri, il-mara u 3 tfal tiegħu. Viżibilment ixxukkjat, dan l-istazzjon tkellem mal-Ispettur Ġofri Azzopardi. U inti bil-familja kont ġewwa u xek? Ija. X'ġara eżattament? Għad nisallum ma nistax ngħidlek ġara. L-affarijiet jidhru li jidhru, ktar minn hekk ma nistax ngħidlek. U tfal all right? Tfal mhux ħażin grazzi Alla. L-esplużjoni seħħet wara li tpoġġiet bomba mal-faċċata tad-dar fejn joqgħod l-ispettur. Il-bomba tant kienet qawwija li ħasdet lir residenti kollha ta' Vjal il-Blu Grotto u ċ-ċentru taż-Żurriq. Kienu 3 esplużjonijiet qawwija ħafna li mhux biss instemaw minn hawnhekk ġewwa iż-Żurriq u fiċ-ċentru taż-Żurriq imma anke minn lokalitajiet oħra fil-viċin. Uħud minn dawk preżenti li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li l-bomba tant kienet qawwija li bħal donnu splodiet kamra tan-nar. Tkellimna wkoll mal-ġirien. Aħna konna riqdin, smajna ħoss, għall-ewwel indunajna ta' x'inhu. Jiena li raġel tiegħetlu sajjetta u ħriġna nittawlu u rajna bħal speċi l-affarijiet mal-art. Jisot l-esplużjonijiet trieda kbira. U intom fejn kontu dak il-ħin? Kont nħu l-kafe, kont ġewwa, nipprepara biex imur qudies. Normali għalik li tqum daqshekk kmieni. U x'ġara mbagħad? Xejn, u mbagħad ksaħt bil-qata li ħadna asfaħt inżomm fuq saqajja. Ovvjament ġew il-pulizija, ġew tal-bomb disposal unit, tal-forensic, u kulħadd jgħin il-kulħadd. Fl-investigazzjonijiet tagħhom il-pulizija qed janalizzaw ukoll filmati li nġibdu minn kameras tas-sigurtà li hemm mal-faċċata stess fuq il-garaxx. Dawn mistennija jgħinu b'filmati li jitfgħu ħiel fuq il-persuna jew persuni li poġġew il-bomba, kif tpoġġiet, kif ġiet trasportata, kif ukoll dettalji oħra kruċjali fl-istħarriġ li qed isir. Min informazzjoni li għandu dan l-istazzjon jirriżulta li ftit qabel seħħet l-esplużjoni quddiem id-dar ta' Zoppardi jidher li waqfet karozza Toyota Van Cargo tal-lewn ċar u mill-biba ta' wara ħareġ persuna li jista' jgħin fl-investigazzjonijiet. Ftit wara seħħet l-esplużjoni. Hekk kif seħħet l-esplużjoni l-Ispettura Zoppardi, il-mara u 3 tfal tiegħu taħt paniku ħarġu mid-dar bil-ħwejjeġ tal-irqat. Fortunatament ħadd ma weġġa bl-esplużjoni iżda soffrew xokk qawwi. Malli ħarġet l-aħbar waslu fil-post numru ta' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija mmexxija mill-Aġent Kummissarju Rejza Miti. Matul il-ġurnata ħafna tkellmu ma' Zoppardi u rew solidarjetà miegħu.